Ir-relazzjoni ta' Manuel Peresso mal-bidja nibtet fl-2020 meta dakinhar waqaf mid-dinja tan-negozju u beda jqatta' ħinu fl-imtaħleb, post li jistqar serva ta' wens u paċi għalih. Sena l-oħra huwa ġitu l-idea li jipprova xi ħaġa unika għal Malta li jkabbar ir-ross. Spjega li fl-ewwel ħażna irnexxielu jiġbor 25 kilo ross li tqasmu fl-istituti jew għaddihom lil ħbieb u qraba. Ma TVM News spjega kif beda jiżra ross wara li rnexxielu jikseb żerrija minn Sardenja. L-Ewropa ma tantx jkabbar ross ħli fin-Nord of Italy u Sardenja. Kelli ħabib tiegħi Neville Aġus, għalha nipprova nsib għandi ħabib tiegħi was espert fuq ir-ross da u ġabli żerja tar-ross u provajna l-esperiment. Beda tilha bil-mod, kien hemm area fejn ma telax, tiskanta l-areas antu għet irid jara minn fejn ġejn ir-riħ u l-umdità li jkun hemm filgħodu u bil-mod il-mod beda jitla'. Kollox il-proċess li jitrasforma żerrija għar-ross ħaftit aktar minn 5 xhur u l-ewwel lot lesta f'Novembru. Spjega li biex ir-ross ikun tajjeb għal konsum jeħtieġ jindaħan minn magna li tneħħi l-qoxra ta' barra li mbagħad terġa' tintuża. It is also used as fertilizer. This is very good for fertilizer. So all in all, no wastage is done. U għal il-TVM News il-kultivazzjoni tar-ross ma jagħmilx skopijiet kummerċjali u li jagħmel dan tan dedikazzjoni u pjaċir. Minkejja dan xorta waħda kien hemm diversi talbiet mill-pubbliku biex jixtru dan ir-ross, iżda dan imur biss għal persuni inqas ixxurtjati, raba u ħbieb. Kieku kelli nikkostja kaxxa għaliex dan huwa artiġjanat mhux kummerċ, naħseb kienet toħroġ xi 25 euros il-kaxxa. Qed tifhem, però sodisfazzjon dana kull min għandu hobby iżjed joħroġ flus milli se jgawdi minnha. Però iżjed joħroġ flus għax minn verament għandu hobby ta' xi ħaġa joħroġ l-anima tiegħu biex jara li l-hobby tiegħu ittieħ pjaċir. Għaldastant qalli għalih li llum il-ġurnata huwa bidwi fuq bażi part-time huwa ta' sodisfazzjon kbir li rnexxielu jkabbar ir-ross.